Proġett pilota ġdid ta' appoġġ lil komunità brabta ma' turiżmu mistenni jagħti nifs lil żewġ lokalitajiet, il-Kapitali Valletta u Swieqi. Flaqa li fiha d-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg iltaqa' ma' dawn il-kunsilli lokali u stidinhom jippreżentaw il-proposti tagħhom għal dan il-proġett pilota li tnieda l-ġimgħa li għaddiet. Tkellimt magħhom dwar ir-rieda tal-Gvern illi mhux biss ikompli jiżgura fuq turiżmu sostenibbli, iżda l-impatt tat-turisti fuq il-lokalitajiet ta' dawn iż-żewġ kunsilli lokali hija waħda pożittiva xemm negattiv. Kif nistgħu ntejbu? Dak li għandu x'jaqsam short term rentals, dak li għandu x'jaqsam il-ġbir tal-iskart, l-istorbju, l-infurzar. B'dan il-pilot project se nkunu mhux biss qed nisimgħu iżda mbagħad ningħaqdu gvern sħiħ biex naħdmu u nindirizzaw dawk l-isfidi. Matul il-laqgħa d-Deputat Prim Ministru spjega li minn konsultazzjonijiet preliminari ħareġ li fil-waqt ċertu sfidi jistgħu jiġu indirizzati b'leġiżlazzjoni nazzjonali, kwistjonijiet oħra jeħtieġu soluzzjonijiet infassla apposta ċirkostanzi speċifiċi ta' kull lokalità. Il-proġett pilota sab l-appoġġ ta' Sindku ta' Swieqi Noel Muscat qal il-proġett pilota beda mixja lejn is-soluzzjoni tal-isfidi li jħabba twiċċu magħhom is-Swieqi. La darba inti tibda taraf li l-ewwel qed għandek problema, tittara minn fejn ġejja l-problema u mbagħad issib is-soluzzjoni tagħha. U naħseb dan il-mod se nkunu nistgħu naslu. L-istess sentiment esprimih is-Sindku tal-Belt Olaf McKay. Ġol-Belt Valletta heavy footfall ta' nies li jitlu għax-xogħol, footfall ta' nies bħala turiżmu li jiġu jżuru il-Belt Kapitali u b'dan il-proġett pilota nemmen illi se jkun qed isolvi dawn l-issues bħal pereżempju qed nitkellmu fuq skart, parkeġġ, aċċessibilità. Iż-żewġ sindki qablu li sa xahar id-dieħel jiddeterminaw il-prijoritajiet tagħhom għal dan il-proġett pilota.